Il-pandemija tal-Covid-19 fl aħar il sija kienet il-kaġun ta' zewċim u biex il-salfa tal-etajiet tal-koronavirus f'Malta u għawdex telaw għal 390 dan meta tilfu ħajjetom raġel ta' 78 sena u mara ta' 83 sena fl-Isptar Mater Dei. Turja ċara li pajizna għadu etiġor il-riperkussjonijiet tal-ammonti xokkanti ta' kazi li rajna fjannar frar u l-bidu ta' marzu. Fuq nota aktar pozittiva fl ħarsijat pajizna reġa reġistrat na' fil każi ġodda ta' COVID-19 ekkif minn 2086 swap test il-kasi ġodda ammonta għal dan fil-waqt li fiqu 286 persona biex issa il-kazi attivi jammontaw għal 899. Tull din il-pandemija pajizna ra total ta' 28.993 kazi li minnum fiqu 27.704. Il-Ministeru għas-Saxħa ħabbar li fl-aħħar sigħat madwar 1000 persona żdiedu mal-ammont ta' persuni li issa huma mlaqma b'mod sħiħa kontra l-virus. Dan fil-waqt li fl-aħħar 24 sigħat madwar 4000 persuna ħadu l ewwel doza tal-vaċċin. Mill-erba jidħlu fis-seħħ il-miżuri ġodda illi personi, li ser fost l-oħrajn restrizzjonijiet fuq l-ammont massimu ta' persuni li jistgħu jkunu fl-imkien fuq barra.